Ħafna kienu jqumu l-ħadd filgħodu isegwu l-analiżi li kien jagħmel il-perit Michael Falzon fuq it-televiżjoni iżda illum żbaħna l-aħbar tal-mewt tiegħu. Il-perit Falzon kellu 79 sena. Fil-Partit Nazzjonalista hemm ħafna li jafuni naħdem fi żminijiet oħra, fi żminijiet forsi iktar diffiċli. Mara ħarġet l-aħbar mijiet kienu l-messaġġi ta' soba fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi jagħmel kuntatt mal-familja tiegħu u wassal il-kondoljanzi tiegħu u tal-Partit Nazzjonalista. Tul is-snin l-eks Ministru Michael Falzon baqa' attiv ferm f'diversi organizzazzjonijiet u anke fuq il-medja lokali. Fil-fatt sal-lum stess il-perit Falzon kellu artiklu ta' analiżi pubblikat fil-Gazzetta Malta Today. Apparti minn hekk kien regolarment jiġi mistieden fuq it-televiżjoni biex jaqsam il-ħsibijiet tiegħu bla kantunieri dwar temi kurrenti u kontroversjali. Għamel żmien twil direttur editorjali tal-gazzetti Nazzjoni u l-Mument, kien editur ta' The Democrat u riċentament kien janalizza l-ġurnali fuq TVM. Il-perit Falzon, illi twielet il-Gżira fl-1945, kien ilu mill-1975 attiv fil-politika u kien elett deputat tal-Partit Nazzjonalista fl-1976. Falzon kien l-ewwel direttur komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fl-1987 kien beda jservi bħala Ministru tal-Infrastruttura u fis-snin ta' wara kien responsabbli mill-ambjent u anke bħala Ministru tal-Edukazzjoni. Fl-2004 il-perit Falzon kien ikkontesta l-elezzjoni tal-MPs fisem il-Partit Nazzjonalista. Bħala wieħed ċertu esperjenza kemm dibattitu parlamentari kif ukoll bħala Ministru, għandi l-esperjenza ex-Ministru, għandi biżejjed esperjenza biex nagħmti kontribut siewi. Michael Falzon kien miżżewweġ lil Marianne u kellhom tifel u kien ukoll l-ewwel President u wieħed mill-fundaturi tal-MDA.